L-istorja tar-rabta bejn il-Prim Ministru Robert Abela u allegat kriminal jitankwid kbir partikolarment għaliex Malta għadha fil-lista l-griża, b'riżultat li dawk li jippruvaw isarfu ċekk jew jiġbdu l-flus mill-kont tal-bank tagħhom ikollhom iwieġbu n-numru ta' mistoqsijiet daqs li kieku wieħed u kriminali. Apparti li n-negozji qed jiffaċċjaw spejjeż ġodda minħabba due diligence. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi u l-kandidat Errol Kutajjar, b'reazzjoni għar-rabta tal-Prim Ministru Robert Abela ma' Christian Borg, rabta li allegatament tmur lil hinn mix-xogħol professjonali ta' Abela. Meta indirizza lill-medja, Jason Azzopardi għamel numru ta' mistoqsijiet b'kollox 26 mistoqsija li Abela kontinwament qed jaħrab milli jwieġeb. Punti li qed ikomplu jitfgħu lil Malta fil-lista l-griża b'effett negattiv fuq in-negozji u anke n-nies li sempliċement jippruvaw isarfu ċekk. Jason Azzopardi saħaq li l-Prim Ministru għandu obbligu legali u politiku li jgħid il-verità u jieħu l-azzjoni meħtieġa dwar din is-sitwazzjoni għal ġid ta' pajjiżna. Mhux tab xejn Robert Abela kien kontra l-abbozz ta' liġi li ppreżenta Bernard Grech, kontra l-kriminalità organizzata u s-source of funds, is-source of wealth ġiet mhux spjegat. Min-naħa tiegħu Errol Kutajjar qal li meta jdur id-djar, numru ta' familji qed jgħidulu kemm qed isibuha diffiċli meta jkollhom jagħmlu użu mill-banek minħabba li pajjiżna jinsab greylisted. Dan fil-waqt li insista li Robert Abela għandu jwieġeb id-domandi dwar dawn l-aħħar akkużi. Robert Abela huwa fid-dmieru fl-obbligu illi ikun accountable lejn il-poplu Malti iktar u aktar meta pajjiżna għandu dan id-dell ikraħ tal-greylisting fuqu. Il-Partit Nazzjonalista qed jistenna tweġiba l kull mistoqsija dwar din l-istorja. Bil-kelliema jgħidu li pajjiżna verament għandu jkun l-aqwa fid-dinja u mhux spiċċajna f'sitwazzjoni fejn il-Labor qed jiżbalja u l-poplu qed jispiċċa jħallas.